Ġimgħa ta' preparazzjoni u stennija sfumaw fix-xejnek kif il-Maltemp qawwi ħarbat il-festa ta' Santa Katarina fiż-Żurrieq. Il-ħadd filgħaxija l-vara kienet diġà barra l-festa meta fis-sija u l-ħin it-tromba li laqtet iż-Żurrieq u nħawi oħra tal-Gżejjer Maltin waslet biex irreffija iduru lura bil-vara ġol-Knisja. Nisabu fil-Knisja arċipretali ta' Santa Katarina Verġni u Martri kif qed taraw warajja l-istatwa ta' Santa Katarina qawwija u sieħa b'xorti tajba wara li l-bieraħ filgħaxija ħabta u sabta u b'sajjetta fil-bnazzi intlaqtet mit-tromba u l-Maltemp qawwi li ħakem il-Gżejjer Maltin. Il-festa ta' Santa Katarina il-bieraħ filgħaxija bħal kull sena issir l-ewwel ħadd ta' Settembru tħassret u naturalment fost diżappunt kbir ta' diversi żrieraq illi ċertament kienu ilhom ġimgħat u xhur sħaħ jippreparaw għal din il-festa illi propju kellha ssir il-bieraħ. Il-ġrajja tal-ħadd filgħaxija il-poplu taż-Żurrieq mhu ser jinsija qatt. Il-partitari wkoll u l-attivisti kif ukoll il-poplu taż-Żurrieq li kien ġewwa l-pjazza inħasad bix-xena li kien hawn tista' tgħid tiddeskrivi eżatt il-mod illi t-tromba bdiet taqlaq anke l-armar. Sfortunatament rajt ukoll xi siġar tal-pilandri jaqgħu mal-art. Jiena awtomatikament ukoll tajt personalment l-għajnuna tiegħi. Wara dak li ġara l-ħadd, il-partitarji ta' Santa Katarina qabżu x-xalata tradizzjonali tal-għada tal-festa. Kultant tagħmel xi qatraxità għastilla tal-Malt. Imma bħalma rajt il-bieraħ fuqhom rikullew stħeltu terremot. Disgrazzja bi grazzja li ħadd ma mitilna. Fħim minnhom f'temp ta' 3 minuti iqum rifnu tajdi tempesta, tajdin imma realtà jew qed nara xi film. Is-segretarju tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina Kevin Xkembri qal il-One News illi għalissa għadhom ma jafux bl-ispejjeż li hemm. Bħala kwantifikazzjoni ta' ħsara ma nistgħux ngħidu li sar għaliex ovvjament ix-xogħol għadu għadna din naraw x'hemm mhux m'hemmx, wieħed għadu qed iddaħħal l-affarijiet anke fl-imħażen, anke ġol liqi għadhom din italu anke kanni u affarijiet hekk, jiġifieri wieħed għadna ma nistax nikkwantifikaw kemm se ħsara. Li nista' jien nirringrazzja minn hawnhekk f'isem is-Soċjetà Mużikali Santa Katarina lil kulħadd, lil kull min tal-għajnuna tiegħu.